ċifri maħruġa mill-NSO juru kif il-proprjetajiet f'Taxbiex qed iġibu prezz li huwa 22% ola mill-medja, filwaqt li l-proprjetà f'San Ġwan qed tinbih bi prezz li huwa kważi 14% aktar mill-medja nazzjonali. Skont il-lista pubblikata f'dan ir-rapport tal-NSO, il-lokalità ta' Taxbiex rat qabża konsiderevoli, mit-13 il-post fl-2024 għas-6 post fejn jidħol prezz ta' proprjetà. Fl-ewwel post għatem ta' Sliema fejn il-valur tal-proprjetà hija kważi 60% aktar mill-medja. Wara ta' Sliema hemm San Ġiljan, Pembroke u Iswieqi. San Ġwan imbagħad jinsab fit-8 post f'din il-lista. Ir-rapport li analizza l-prezzijiet tal-appartamenti juri wkoll li l-inqas prezz mitlub kien f'Għajn Silem, in-Nadur, ix-Xara u ta' Sannat.